Is-sena li għaddiet naqsu b'7% ir-rapporti li daħlu għand l-Ombudsman Parlamentari. Ir-rapport dan il-Gazzetta Kulħadd fejn fir-rapport annwali tiegħu l-Ombudsman jikteb li fl-2017 daħlu għandu 520 każ bil-maġġoranza minnhom issolvew bil-kelma tajba. Filwaqt li l-maġġoranza tar-rapporti kienu jaqgħu taħt l-Ombudsman Parlamentari, 83 każ marru quddiem il-Kummissarju għas-Saħħa u 62 quddiem il-Kummissarju għall-Ambjent u l-Ippjanar. Il-Kummissarju għall-Ambjent kellu 39 każ bit-tnaqqis sostanzjali ta' 34% fuq is-sena ta' qabel. Fir-rapport tiegħu l-Ombudsman żied jgħid ukoll li kull meta jkun hemm elezzjoni ġenerali joqsu r-rapporti u jipprovdi tabella biex juri dan. Iżda fuq kollox hemm konklużjoni ċara kristall dik li n-numru ta' każi li marru għand l-Ombudsman jinsab fil-inqas livell. Nofs l-elementi li daħlu għand l-Ombudsman huma marbuta ma' allegazzjonijiet ta' nuqqas ta' bilanċ jew ġustizzja. Warahom isegwu dawk li lmentaw dwar dewmien jew nuqqas ta' azzjoni f'każ li jkun jirrigwarda lilhom u għalhekk ikun wassal għal ċertu inġustizzja. Jirriżulta li l-maġġoranza tal-każi jissolvew b'azzjoni informali. Dan isir permezz ta' komunikazzjoni mill-Uffiċċju tal-Ombudsman u l-Awtorità taġġixxi. Intant fl-2017 kienu 484 in-numru ta' talbiet għall-informazzjoni.